Id-dokument qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista mhux biss ħareġ tard 4 ijiem biss qabel jitħabbar il-budget iżda qed jiġi deskritt mill-midja indipendenti bl-Ingliż bil-kelma mess. Dan hu dokument miżewd bi żbalji l-istess bħalma kien il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-aħħar elezzjoni ġenerali. Anke jekk suppost kellim ġdid madjulu, il-Kap Bernard Grech reġa' għamel l-istess taħwit li għamel meta f'Marzu mar quddiem il-poplu bi programm elettorali mhux studjat. Saħansitra l-midja indipendenti iddeskriviet id-dokument qabel il-budget bħala wieħed mimli tgerfix. F'rapport ta' analiżi il-Gazzetta Malta Today qalet li kienet qed timmarka t-taħwit li fih dan id-dokument bit-titlu PN's Pre-Budget Document Track What the Heck, il-Malta Today qalet li kienet qed tislet mid-diżastru ta' dan id-dokument u tat bosta eżempji. Fost l-oħrajn il-Malta Today tgħid li l-Partit Nazzjonalista qabad u tefa' fid-dokument proposti ta' sħab soċjali b'mod li ma jinftihemx jekk il-partit jemmix fihom jew inkella tefagħhomx hemm biss sempliċiment jimla l-paġni. Bl-użu ta' lingwaġġ infantili li hu koerenti, dan id-dokument u mimli żbalji minn spelling mistakes għal sentenzi ħżiena tgħid il-Malta Today li nnotat anke ir-repetizzjonijiet. Dan hu eku tal-kampanja elettorali meta l-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista kien mimli proposti doppji. Hemm eżempji li ħallu dubju kbar x'kellu f'moħħu l-partit meta kiteb is-sentenzi intqal dwar ir-rapport li ġie ppreżentat mill-Kap Bernard Grech u mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Jerome Caruana Cilja. Id-dokument ġie ppreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet li ġiet organizzata ta' malajr il-ħamis ftit jiem biss qabel il-budget u iktar minn xahar wara li l-Gvern ippubblika id-dokument tiegħu ta' qabel il-budget. Saħansitra l-midja staqsietu għaliex dan id-dewmien kollu u Bernard Grech malajr kellu skuża lesta. Why is the Nationalist Party taking so long to release this pre-budget document with the budget on Monday? Dan id-dokument kellu jiġi varat qabel illum ta' prezza illi din il-ġimgħa kien hemm żviluppi partikolari li kellna nimmodifikaw anki it-timeline ta' meta stajna nvarawh